L-Awtorità tal-Ippjanar approvat l-estensjoni tat-torrijiet Quad Towers fl-Imrieħel biex bekk il-kumpless se jkollu parkeġġ għal karozzi taħt l-art, supermarket u għad ta' spazji kummerċjali. Minkelli l-għoli tal-binja se tibqa' l-istess, l-estensjoni se żżid iż-żona totali tal-iżvilupp b'madwar 20% minn 42,000 għal 51,000 metru kwadru. Il-proġett ta' 70 miljun euro minn Tommaso Gazan Holdings li jikkonsisti f'erbotorrijiet ta' bejn 14 u 19 solar kull wieħed kien approvat fost ħafna kontroversi lura fl-2016 mill-Awtorità tal-Ippjanar. Bosta gruppi ambjentali oġġezzjonaw, iżda dawn ġew miċħuda mill-bord tal-appell f'Mejju li għadda. Dawn il-gruppi ilmentaw li l-imrieħel ma kienx inkluż fil-liġi li tirregola l-binijiet high-rise meta ġiet ippubblikata l-konsultazzjoni pubblika u għalhekk il-pubbliku ma kellux l-opportunità li jikkummenta dwar jekk is-situ xxiera għal proġetti bħal dawn. Għalkemm l-estensjoni approvata minn ġdid ma ħolqitx daqshekk kontroversja, ritratti li juru l-binijiet u li kienu sottomessi mill-iżviluppatur fil-proġess il-ġdid tal-ippjanar nissel tħassib dwar l-impatt viżwali kollu.